Malta għandha l-inqas rata ta' faqar assolut minn fost is-27 membru stat tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ skont riċerka u studju ippubblikat minn Direttorat ta' Riċerka tal-Kummissjoni Ewropea. F'dan l-istudju ir-riċerkaturi Ewropej jiddeterminaw il-livell ta' dħul bażiku li persuna għandha bżonn biex tkun tista' tipparteċipa b'mod adekwat fis-soċjetà. Hawnhekk ir-riċerkaturi jagħtu każ ukoll prodotti u servizzi li ngħataw b'xejn mill-istat, l-ammont ta' dħul li għandha bżonn persuna biex ikollha l-ikel meħtieġ, saqaf fuq rasa u l-mediċini. Fil-każ ta' pajjiżna, il-medja tal-popolazzjoni id-dħul huwa ta' €500 fix-xahar li naturalment kien ikun fermola kieku f'pajjiżna m'għandniex diversi servizzi essenzjali mogħtija b'xejn. L-ammont ta' Malta huwa nofs l-ammont li għandhom bżonn il-ġirien tagħna fl-Italja u 3 darbiet anqas minn dak li għandu bżonn xi ħadd biex jgħix b'mod tajjeb fid-Danimarka. Fi stqarrija mill-Ministeru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali intqal kif din ir-riċerka tirrifletti differenzi fl-olli tal-ħajja u kemm u jekk jingħatawx servizzi b'xejn. Intqal kif b'dan il-kejl Malta għandha biss 1.5% tal-popolazzjoni f'sitwazzjoni li m'għandix dħul biżżejjed biex tgħix komda. Dan huwa 10 darbiet anqas mill-proporzjon ta' nies li huma meqjusa f'riskju ta' faqar relattiv f'pajjiżna. Minn dan l-istudju mid-Direttorat ta' Riċerka tal-Kummissjoni Ewropea joħroġ ukoll li Malta għandha l-inqas rata ta' tfal f'sitwazzjoni ta' faqar assolut mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan l-istudju juri wkoll kif filwaqt li bosta pajjiżi Ewropej għandhom lil dawk meqjusa f'sitwazzjoni ta' faqar relattiv huma wkoll f'sitwazzjoni ta' faqar assolut. Iżda f'pajjiżna il-maġġoranza assoluta ta' dawk ta' riskju ta' faqar relattiv huma f'qagħda ferm aħjar li jgħixu aħjar f'pajjiżna. Dan hekk kif persuna li ma titqies f'riskju ta' faqar relattiv, persuna li tgħix waħedha kellha bżonn dħul ta' €812 fix-xahar. Dan l-ammont huwa 42% ogħla mill-limitu ta' dħul li kien jintuża fl-2012 għax fi żmien imsemmi id-dħul tal-familji kien ferm inqas. Dan filwaqt li l-limitu ta' riskju ta' faqar relattiv f'Malta jitlaq għal €1218 fix-xahar għal koppja, filwaqt li €1705 fix-xahar għal familja b'żewġ titfal żgħar. Fl-istqarrija il-Ministru għas-Solidarjetà u l-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon qal li għal darb'oħra għandna konferma kemm il-politika soċjali u ekonomika tal-Gvern qed tħalli l-frott fil-ġlieda kontra l-faqar. Il-Ministru Michael Falzon tenna l-impenn tal-Gvern li jibqa' jdaħħal aktar benefiċċji u servizzi sabiex ikompli itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin.